Il-Partit Laburista fil-Gvern kif għamel diġà irid ikompli jispira lin-nies bl-idejat tiegħu biex ikompli jitrasforma lil dan il-pajjiż għall-aħjar. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt intervista fuq One Radio l-għada tal-iluq tas-7 snin tiegħu fit-tmexxija tal-Partit Laburista. Fost l-oħrajn bil-miżuri tal-Gvern fil-qasam tax-xogħol, pajjiżna mhix il-quddiem. Fil-fatt il-Prim Ministru innota kif minn madwar 7,000 persuna qiegħda issa dawn niżlu għal madwar 5,000. Innota kif wara tal-arms numru ta' carriers mal-kuntratt il-ġdid raw żieda fil-paga tagħhom, uħud ta' iktar minn euro s-siegħa. Biżżejjed dak qatt mhu biżżejjed, ikollok kemm ikollok qatt mhu biżżejjed, imma dan huwa eżempju ta' kif nuru illi dawn is-setturi kollha u issemm is-security su jkun hemm il-cleaners su jkun kulħadd. Kif jitlu l-kuntratt il-ġodda, kulħadd ħajkun qed jiżdied miqiegħed fuq dawn it-tip ta' kuntratti. U dwar il-qagħda tagħna mal-bqija tal-Ewropa fejn mir-raba' bl-inqas qatt pajjiżna ġie t-tieni l-inqas, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal hekk. Jekk nistgħux nitilgħu l-ewwel bħala l-inqas pajjiż qatt, irridu nlaħqu jekk nsir żball mal-Ġermanja naqra diffiċli, imma aħna xorta nippruvawx. Tipprova għax dik hija l-idea tal-aqwa fl-Ewropa li dejjem taspira li tkun l-aħjar. Min-naħa l-oħrajn nota kif bil-liġi tal-whistleblower li daħħal dan il-Gvern pajjiżna qed jara differenza minn qabel. Dan b'referenza għal każ ta' xogħol għal voti f'Għawdex. Għalija huwa milestone importanti ħafna li dan il-Gvern qed jirnexxielu li għall-ewwel darba persuna illi għandha x'taqsam direttament mal-politika wara li kien hemm kwistjoni ta' whistleblower tittella l-qorti u jinstab li hemm biżżejjed provi biex titpoġġa taħt kap ta' akkuża. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar li l-whistleblower ingħata l-protezzjoni wara li der quddiem l-istituzzjonijiet, jiġifieri l-Pulizija, l-Avukat Ġenerali u l-Qrati. Sostna li f'dan il-punt il-qorti għandha titħalla tiġġudika b'serenità, għal kuntrarju tal-li għamel Simon Busuttil li l-ewwel uża x-xhieda tal-whistleblower biex jikkonferma kliemu, mbagħad meta ma uġbitux ix-xhieda ikkritikah u qal li l-whistleblower gideb.